Kien itkassar raġel ta' 40 sena mill-Isla li ismu mhux ġdid mal-każijiet ta' vjolenza kiser ordni tal-qorti meta allegatament iffastidja, għeddet u aggredixxa lil-om l-erba' tuliedu. L-akkużat kien il-ħabs fl-2017 wara li kien qal lill-eks sieħba tiegħu biex tlesti biex tindifen f'assa tal-pulizija quddiem l-uffiċjali. Fil-qorti ngħad kif ir-raġel kien ġie ordinat biex ma jirsaqx lejn Witilajn fejn tgħix l-eks sieħba tiegħu, iżda jidher li din l-ordni tal-qorti kisera kmieni l-erba' filgħodu. Fil-fatt, għal ħabta tas-siegħa ta' filgħodu, kassar mar Witilajn quddiem l-appartament tal-eks mara tiegħu fejn allegatament sar vjolenti u beda jsabbat fuq il-bieb tal-appartament tal-vittma. Allegatament l-imputat uża sikkina biex jattakka lil mara u jnexxielu jweġġa kemm lilha kif ukoll lil-bina l-kbir. Huma ġarbu ġrieħ ħfief. Quddiem il-Maġistrat Estrid Mejgrima ir-raġel wieġeb mhux ħati u bqa' jinżamm arrestat. L-allegat vittma fil-każ ta' 3 Slovakki mixlija li ssekwestraw u li darbuh ma setax jiġi traċċat biex jixed quddiem il-qorti. Il-prosekuturi informaw lill-Maġistrat Audrey Demikoli li l-allegat vittma jidher li ta' indirizz fals lill-pulizija u li kienet jaqtalhom kull darba li ċemplulu. Jidher li l-allegat vittma kellu d-dejn ma' wieħed mill-akkużati u ma bedix iħallsu lura. L-għada li ssekwestraw lir-raġel Slovak, l-akkużati ħaddu ħant notar biex jiffirma dokumenta dejn, iżda huwa mifhum li n-notar irrifjuta li jgħinhom u f'dan il-mument il-vittma sab ix-xoqqa f'moxta u ħarab jajja tal-lajnuna. Fil-qorti kien spjegat li bħalissa l-pulizija qed jippruvaw jintraċċaw lill-vittma filwaqt li ġew esebiti numru ta' oġġetti, fost oħrajn ingwanti, il-flok tal-vittma u l-mobiles tal-akkużati. Darko Stojanovic ta' 23 sena mis-Serbja u Mikal Lukaz ta' 38 sena mill-Polonja kienu kundannati sena ħabs sospiżi għal 3 snin wara li wieġbu ħatja li pruvaw jisirqu minn appartament f'Birkirkara. L-attentat kien twaqqaf mis-sitt tal-proprjetà stess u l-pulizija kienet arrestat lil koppja f'ħanut f'Birkirkara wara li kienu traċċati permezz ta' filmati tas-sigurtà. Fil-qorti ħareġ li l-irġiel ma jaħdmux u m'għandhomx saqaf fuq rashom u l-Maġistrat Estrid Mejgrima wissietom li jekk jikkommettu reat fit-3 snin li ġejjin jistgħu jieħlu sentenza ta' ħabs.